l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Ilja Tusiġvili ta' 44 sena mill-Ġorġja nżamm arrestat wara li ġie mixli li seraq minn 8 karozzi differenti fi żmien xarejn. U ġie mixli wkoll li waqt li beda jisraq ikkawża diversi ħsarat fuq l-istess vetturi. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Michael Vella spjegat li matul Jannar u Frar li għadda, il-Pulizija bdiet tirċievi sensiela ta' rapporti dwar ser minn vetturi f'San Pawl il-Baħar, il-Gżira, San Ġiljan, Taxbix u l-Imsida. Il-prosekuzzjoni komplitajt li wara li analizzaw filmati minn kamras tas-sigurtà li ġabru mill-inħawi fejn allegatament seħħew dawn l-inċidenti, seta' tidentifika lil akkużat u ftit ħin wara ġie arrestat. F'kull każ il-Pulizija qalet li l-valur tal-oġġetti misruqa kien ta' madwar 2000 euro. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. L-avukat difensur ma talabx għal-ħelsim mill-arrest u għalhekk il-qorti preseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello żammet li l-akkużat arrestat. Pakistan ta' 39 sena li joqgħod il-ħamruna meta li jeddet u ħebba l-martu għax ma ffirmatlux il-karti biex iġeddet il-permess ta' residenza f'pajjiżna. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello l-akkużat ġie mixli wkoll li beżza lil martu u liż-żewġ uliedu. L-akkużat li ismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti biex ma tinkixifx l-identità tal-mara u wliedhom, ammetta l-akkużi kontrih u tenna li jrid imur lura f'pajjiżu. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Colin Sheldon spjegat li l-proċeduri dwar il-permessi ta' residenza bdew 10 ijiem qabel l-akkużi li ħarġu kontrih marbutin ma' vjolenza domestika. Il-prosekuzzjoni u l-avukatu difensuri qablu li għandha tingħata l-inqas sentenza possibbli minħabba l-fatt li l-akkużat u martu m'għadhomx joqogħdu flimkien. Wara li semet is-sottomissjonijiet il-qorti liberatu bil-kundizzjoni li ma jagħmilx reat ieħor fi żmien 3 snin.